Lor hagi se stie kif diversi drabi xeġiġnikom importanti intom li tkun ed nissegum l-ribra li jet jiġri għawnek fit-talb ta'kom ta' kuljum u toffru l-qudis għad-discerniment li l-Knisja tkun qed tagħmel fuq dawn il-ġrajiet mhu speċjali jtolbu għall-iswijiet tagħna l-Isqof Pawlu ta' Malta u l-Isqof Mario ta' Għawdex il-mulejja tiegħhom id-don tal-ispirtu tiegħu ħalli jafu u jarblu u jagħmlu d-discerniment ġifri jaraw eżattament u ddimallaw fil-kuxjenza tagħhom dak li jkun qed jiġri. Fakrukom li l-Knisja tolbot l-aħħar kelma fuq dawn il-ġrajiet mal-awtorità tal-isfijiet li lehom il-kol kemm aħna rridu nkunu ubbidjenti. Tien ħaġa importanti jekk wieħed jirrifletti l-bżonn tat-talb għall-irwieħ tal-purgatorju. Meta Alla l-imbierek jippermetti li l-irwieħ jedlu f'kun ta' tmana dan mhuwiex biex jekk noqogħdu naħdu pjaċir u xi ħadd joqgħod jara l-irwieħ u joqgħod jara konta xejn minn dan. Imma sabiex isir talb veru ġenwin għall-irwieħ tal-purgatorju. Kilba min irid daqt nibdew ix-xahar ta' Novembru u Malta għadha tinħass dan l-ispirtu ta' talb għall-irwieħ ma jkunux biss momenti li aħna mmorru fuq l-oqbra imma momenti vera illi aħna nofru mhu speċjali s-sagrifiċċju tal-Qudisa. Għamluha ta' spiss anke se jibdu saċerdoti titolbuhom biex joffru l-Qudisa b'intenzjoni partikolari u anke intom kull Qudis li tissimgħu offruha għall-irwieħ tal-Purgatorju, mhu speċjali dawk li ħadd ma jitlob għalihom. Hija qatt ta' karità kbira li aħna nitolbu għal dawn ħutna li meta jmorru l-ġenna jkunu huma stess imbagħad li jitolbu għalina. L-irwieħ fil-Purgatorju ma jistgħux jitolbu għalihom infushom, imma huwa aħna li rridu nitolbu għalihom. Hija l-messaġġ li ġie modilinna lejla kif fakkarna fir-ritmu tal-ħajja li aħna dejjin minna li xi drabi iva nkunu daqsxejn alienati. Ikonna bżonn ċirkustanzi u avvenimenti li xi kuntant jixxejkjawna ftit jiġbudna l-attenzjoni biex ma ninsewx u ma nitilfux il-ħajja spiritwali tagħna. Mod partikolari kien hemm aċċenn illi ta' spiss matul il-ġurnata mhux isir attwal. Imma nsibu dawk il-ftit momenti li aħna qalbna u moħħna nerfawhom lejn Alla. Li narfu li aħna qed ngħixu l-ġurnata fil-preżenza ta' Alla. Pereżempju kien hemm messaġġi oħrajn hawnhekk li fakruna sabiex nagħmlu dan billi nitolbu t-talba tal-Anġelus fil-għodu, fl-offsinar u fil-għaxija. Momenti ieħor ġilna mitluba f'dawn messaġġi biex nitolbu talb qasir matul il-ġurnata, illi jiena nibqu f'kuntatt kontinwu ma' Ġesù u ma' Omna Marija. Il-ħajja spiritwali jeżisti jekk aħna ma nieħdux ħsiba tmullura bħal pjanta li jekk ma saqqijiex tibda tinxef u tibda tmut. Hekk iridu nieħdu ħsieb ir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Ma noħduhiex fur-granti ta' xi kuntant insibu ħafna raġunijiet jew għax għajjien, jew għax imħabbat, jew għax il-familja, jew għax il-mart. Ikonna ħafna raġunijiet. Però kieku nimirdu dawn ir-raġunijiet jaqgħu kollha biex imorru għand it-tabib u nieħdu treatment li jkollna bżonn. Sew jekk ikollok l-overtime, sew jekk ikollok il-part-time, sew jekk ikollok ħafna x'tagħmel, jaqgħu kollox biex murtuħ il-kura. Allura sabiex nieħdu ħsieb ruħna ma nagħmlux l-istess sforz eżisti. Jew nirriflettu bis-serjetà. Dal-messaġġ kien jinkludi wkoll il-preżenza ta' Marija fostna illi ġib il-konverżjoni. Il-preżenza ta' Marija eżisti timlina fl-qa' magħha vera fil-ħajja tagħna bil-grazzja tal-Ispirtu Santu kif ġara mal-Madonna u Eliżabetta. Meta Marija u Eliżabetta ntaqgħu flimkien, Eliżabetta mtliet bid-don tal-Ispirtu Qaddis u għarfet il-misteru ta' Ġesù fil-ħajja ta' Marija. U aħna kiġrinna, fil-preżenza ta' Marija aħna nimtlew l-Ispirtu Santu u l-Ispirtu Santu jiftħinna għajnejna biex nifhmu minnu Ġesù vera f'ħajjitna. U dik il-konverżjoni eżisti. Konverżjoni mhix sempliċement kont tagħmel ħaġa ħażina waqaf tagħmilha u bdejt tagħmel it-tajjeb.
il-konverżjoni jalli int l-ewwel qabel kollox taċċetta lil Ġesù bħala s-sit u s-salvatur tal-ħajja tiegħek. Taċċetta l-imħabba tiegħu li lilek imbagħad tibdlek imma x'tagħmel din l-esperjenza ta' Kristu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U Marija ddaħħalna f'din l-esperjenza. Dal-messaġġ kien jinkludu wkoll biex nitolbu Rosario u nġelu d-dinja f'dak kull il-messaġġ li jingħata li qed jiġi mwassal fis-26 ta' kull xahar huwa messaġġ għad-dinja kollha mhux biex messaġġ għal Malta. Nitolbu Rosario u nħeġġu lid-dinja titlob Rosario. Rosario huwa rigal kbir mis-sema jeżistijej għalina l-koll. Il-Papa Benedettu XVI kien qal li l-Rosario huwa l-wirt tal-Madonna fid-deriet tagħha. Kull fejn tidher tħeġġiġna li tolbu din it-talba. Jekk tassew l-om tagħna tas-sema titlobna nitolbu Rosario. Min aħna sabiex ngħidula le. Jew nimpenjaw ruħna eżistijej biex niskopru żbuħija ta' din it-talba u nħaġġu l-ħadd ieħor sabiex jitlob din it-talba. Dal-messaġġ kien ukoll jirrifletti il-perseveranza tal-preżenza Tonna Marija li qatt ma taqta' qalba u tibqa' twassal lil-wlieda għan Ġesù. Ejja u din noħdu anke bħala attitudni tagħna fil-mixja ta' konverżjoni li qegħdin nagħmlu. Li aħna wkoll inkunu persistenti ma naqtawx qalbna biex inxandru l-messaġġ ta' konverżjoni lil Malta, l-Għawdex u d-dinja kollha. Hekkhekk ftit ikunu dawk li għandu widen il-messaġġ nibqgħu waslux xorta waħda. Il-messaġġ tal-Vanġelu li xanda l-Ġesù fil-bidu tal-predikazzjoni tiegħu. Indmu u emnu fl-aħbar it-tajba. Il-messaġġ kien jgħidu wkoll ma tafux is-sija u l-mument. Madonna tippreparana eżistijej għal dak il-mument li għalla l-imbielek se jsejħ jinna kull wieħed u waħda minna. Int xi darba se tmut. Illum forsi l-aħħar darba li ġejt hawn, lan l-erba tista' ma tkunx qiegħed hawnhekk. Ma tafx meta tmut. Marija bħalhom tajba tħejjel kull wieħed u waħda minna għal dik il-laqgħa ta' dejjem ma' Alla. Kieku taf illi l-lejla se tmut, kieku x'tagħmel? Jekk taħseb li hemm xi affarijiet li trid tirranġom qabel il-lejla, irranġom. Għax jista' jkun il-lejla tmut. Ħalli dan l-ħsieb jakkumpanjak f'qalbek u f'talbek. Ma tafx is-sija, ma tafx il-moment. Ħejji ruħek. Tħallix għall-għada għax għada jista ma jasalx. Mhux speċjali jekk hemm bżonn inħejju ruħna fis-sagrament tal-qrar. Nuħduha b'serjetà kbira s'is tiegħi. Għax il-konverżjoni tagħna hija urġenti. Ta' kull wieħed u waħda minna. Hija urġenti għax Alla jrid iħobbok malajr u ma jridx li jitilfek. L-imħabba tiegħu tagħmilha urġenti li aħna nduru lejh. Jekk nagħmlu dan lu tiegħi, il-mulej jagħti s-slim tiegħu. Erba' nintqgħu fis-seba' bħal soltu. Is-Sinjura tixtieq dan biex ma jħaqx il-qoddis hawnhekk għawisq fil-Birżapuġa jkun hawn il-qoddis fis-sitta u nofs. Importanti l-ewwel tmorru l-qoddis. Iktar mid-dehra importanti. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox il-missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Il-lejli tajjeb ikun għandek.